F'Diċembru tas-sena l-oħra żdiedu bi 3.3% l-persuni b'impjieg full-time. Dan jirriżulta minn statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika. Din iż-żieda tfisser 4,981 persuna oħra f'impjieg full-time. B'kollox meta wieħed jinkludi l-impjiegi part-time ukoll, in-nies fis-suq tax-xogħol żdiedu bi 3.5%. Filwaqt li daħlu f'impjieg full-time 4,981 kienu 590 il-persuni li żdiedu fuq il-lista tar-reġistrar tal-ITC. Dan kollu jfisser ukoll li l-persuni li jaħdmu f'pajjiżna telgħu għal 165,064 persuna. Żdiedu wkoll il-persuni li jaħdmu bħala self-employed. Skont l-istatistika tal-NSO, jekk wieħed iqabbel Diċembru li għadda ma' dak ta' qablu, is-self-employed żdiedu bi 365. Jispikka l-fatt li l-persuni nisa fis-suq tax-xogħol żdiedu b'5.8%. Fost l-irġiel iż-żieda kienet ta' 1.9%. Żdied ukoll ix-xogħol part-time li b'mod globali żdied b'4.1%. Din iż-żieda kienet mifruxa kemm fost dawk li għandhom xogħol full-time u part-time li telgħu għal 24,156 u kemm dawk li għandhom biss xogħol part-time. Numru li telgħu 33,231.